konferma li l-iskejjel ta' pajjiżna mhux se jgħalqu. Il-konferma ġiet minn Charmaine Gawci, Superintendent għas-Saħħa Pubblika. Earlier today there were reports that parents were rushing to schools to pick up their children, and this is despite you telling them, listen, there's no need to panic, we don't need to cause any alarm. What do you say to this, and do you urge parents not to go to schools and pick up their children? Mela, iktar tard ħajħorġu stqarrijiet iktar dwar sitwazzjoni anka dwar miżuri fuq dan l-affarijiet. Il-professur Charmaine Gawci kienet qed titkellem waqt it-tnedija ta' ħab ġdid għall-swabbing ta' persuni li jkunu qed jippreżentaw sintomi ta' Covid-19. Waqt it-tnedija ta' dimostrazzjoni ta' dak li jiġri f'każ li pazjent ikollu jirikorri f'dan iċ-ċentru. Pazjent li jiġi referut fiċ-ċentru li jinsab f'ħalluqa jintlaqa barra minn tabib jew tabiba u jingħata maskra biex jagħti ħalqu mnieħru kif ukoll jintalab juża alcohol rub biex jinaddaf idejh. Wara din il-proċedura l-pazjent jiddaħal f'wieħed minn 7 tikmamar armati apposta biex jittieħidlu l-kampjun minn imnieħru. Il-kampjun jiġi mqiegħed f'pakkett apposta siġillat flimkien mad-dettalji tiegħu. Il-pazjent jingħata fuljed b'informazzjoni ta' x'għandu jagħmel sakemm jingħata riżultat tat-test tiegħu u dan jiġi wkoll spjegat lilu waqt li jkun fiċ-ċentru. Il-persuna mbagħad tintbagħat lura d-dar tagħha fejn tintalab toqgħod fi kwarantina sakemm joħroġ ir-riżultat. Iżda qabel toħroġ tarmi l-maskra f'kontenitur apposta u terġa' tnaddaf idejha bl-alcohol rub. Ir-riżultat idum madwar 6 sigħat biex joħroġu l-persuni li jmorru f'dan iċ-ċentru ma jistgħux imorru minn jeddhom imma jridu jkunu ġew referiti hemm jew mit-tabib tagħhom jew mill-klinika. Intant tul il-jum Net News irċieva informazzjoni dwar sitwazzjonijiet li żviluppaw f'Ħalluqa kif ukoll f'Santa Venera u Birkirkara fejn numru ta' studenti nħarġu mill-iskola primarja minħabba li xi tfal għadhom kif irritornaw minn sqallija u daħlu lura l-iskola. F'Birkirkara b'mod partikolari s-sitwazzjoni kif żviluppat jidher li ħolqot xi ftit ta' kommozzjoni. Fi żviluppi oħra linji tal-ajru bħal Air Malta u Ryanair ħabbru li sospendew it-titjiriet kollha lejn l-Italja. Dan wara ġimgħat sħaħ ta' pressjoni fuq il-gvern biex jieqfu titjiriet lejn dan it-territorju viċin tagħna. Dawn il-mossi daħlu fis-seħħ li l-Italja ddikjarat il-pajjiż kollu bħala żona rossa sabiex jiġi limitat iċ-ċaqliq tal-persuni u eventwalment it-tixrid tal-mart.